Il-qtuħ estensiv tal-provvista tal-elettriku 2 filgħodu u mifhum li aktar ġie r-riżultat ta' bastimenti li kienu qed ibaħħru. L-inġinieru espert fl-enerġija Jonathan Sherry qal li dan kollu wassal għal ħsara fil-kejbil taħt il-baħar tal-interconnector ta' bejn Malta u Sqallija. Kif ġie rapportat fil-medja f'ċerta medja jidher li kien hemm ħsara fil-baħar fl-interconnector, semmew ukoll li possibilment kien hemm ħsara mekkanika, possibilment anke minn xi bastimenti, wieħed irid jivverifika billi wieħed janalizza l-ħsara viżwalment permezz ta' bastimenti speċjali li huma attrezzati biex jagħmlu spezzjonijiet f'dak il-fond. L-inġinier Sherry spjega kif taħdem il-ġenerazzjoni u d-distribuzzjoni tal-enerġija bejn l-interconnector u l-power station tal-gas ta' Dellemara. L-elettriku huwa xi ħaġa li ma tistax taħżinha, ġifieri dak li tipproduċi jista' tikkonsma issa. Allura li ġara l-bieraħ, peress li l-interconnector kienet jissupplixxi mal-200 megawatt intefa' b'ammont sostanzjali li finalment spiċċa li tefa' lil kulħadd. Forsi wieħed irid japprezza li biex tistartja power station ġenerali tieħu ammont ta' ħin anki sigħat. Ikun hemm turbini ta' emerġenza li dawk jistartjaw 50 minuti u mbagħad dawk jintużaw biex jistartjaw il-magni kbar biex ikunu jistgħu jissupplixxu kulħadd. Fis-stqarrija Lena Malta spjegat li t-tiswija fuq l-interconnector tieħu l-ħin u bekk din tista' tirriżulta f'interruzzjonijiet fil-provvista tal-elettriku. L-iżvantaġġ ta' sistema iżolata hi li jekk inti jkollok ħsarat fil-magni tiegħek ovvjament ikun hemm interruzzjonijiet momentarji għal xi konsumaturi sakemm dawk il-ħsarat jiġu rectified jew inkella jixtiequ magni oħrajn biex jirreplacejaw dak il-magna li tkun intfid bi ħsara. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.